Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżislum qegħdin offru l-Quddisa għal bżonnijiet tal-familja Piżani. U llum is-16 ta' Lulju qegħdin nagħmlu l-festa tal-Madonna ta' Pino tal-Karmnu. U biex nitħejju tajjeb għal din l-laqgħa ma' Ġesu f'din il-festa oħra ta' Omna Marija, ejjew nitolbu l-mulej maħfra għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li sir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna l-bib tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamu l-mulej li l-Verġni Glorjuża Marija, Omu Sultana tal-Karmelu, tidħol għalina quddiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għand dak li hu l-muntanja vera tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. Elija tela fuq il-quċċata tal-Karmel, inxteħet fl-art u qiegħed wiċċu bejn il-kubtieħ u qal lill-qaddej tiegħu, itla' u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tela ħares u qal, ma hemm xejn. Qallu, erġa' mur 7 darbiet. Ma 7 darba qabad jgħajjad, ara hemm sħaba daqs keffa ta' id ta' raġel tiela mill-baħar. Qallu Elija, mur għidlu lill-Aħab arma iż-żwiemel u inżel qabel ma taqbdek ix-xita. Malli dan is-sema swiet għam ir-riħ u bdiet nieżla xita kbira. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Nimxu warajk kull fejn toħodna Verġni Marija. Nimxu warajk kull fejn toħodna Verġni Marija. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min joqgħod fuq il-għolja mqazza tiegħek? Ngħidu, nimxu warajk kull fejn toħodna Verġni Marija. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sienu, ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jajjarx lill-ajru. Ngħidu, nimxu warajk kull fejn toħodna Verġni Marija. Min ma jqis lill-bniedem il-ħażin imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Ngħidu, nimxu warajk kull fejn toħodna Verġni Marija. Alleluja, alleluja. Is-Sultan għamel miegħi ħwejjeġ kbar għad-dis u l-isem tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Kif Ġesu kien qiegħed ikellem in-nies, ġew ommu u qrabatu u waqfu barra u fiċċew li jkellmuh. Xi ħadd qallu, ara, ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżda wieġeb lil dak li kellmu qallu, min hi ommi u min huma ħuti. Imbagħad mett idu lejn id-dixxiepli tiegħu qal, dawn ara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet, dak hu hija u ommi u oħti. Il-kelma tal-mulej. Ħsib qasir fuq dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna hawnhekk, Ġesu jidher qisu qed iwaqqa lill-ommu. Għax ħin qalulu li ġew ommu rabatu,
Ġesu wieġeb minni ommi u min huma ħuti. Imma mbagħad mir-risposta nindunaw li hawnhekk Ġesu kien qed jgħol lill-Ommu Marija. X'inqal dawn huma ommi u ħuti, dawn li semgħu l-kelma t'Alla u jħarsuha. Hawnhekk Ġesu qed jurina kif jekk ridu nkunu verament qrib tiegħu, meqjusa bħala ommu bħala ħutu, irridu nisimgħu l-kelma tiegħu. U x'għamlet Marija? Marija jew eżattament dak li għamlet Marija. Semet il-kelma t'Alla u għax qalet iva għal dik il-kelma, Ġesu twieled permezz tagħha. Allura x'intifhem sew dal-Vanġelu hawnhekk qed ifaħħar ħafna lill-Ommu Marija. U qisu qed jgħid li l-akbar ħaġa li għandha ommi, li għandha Omna Marija jiġifieri, ma hix li tagħtni l-ħajja permezz ta' ġisimha, imma li nislitni fil-qalb tagħha li waslet biex imbagħad nintisser jien. Alla sar bniedem għax kien hemm persuna, kien hemm mara, kien hemm Omna Marija li femet il-kelma t'Alla u aċċettat is-sejħa li għamlilha. Għalhekk jew f'din il-festa tal-Karmnu nitolbu l-mulej biex fuq l-eżempju ta' Omna Marija aħna nkunu dejjem aktar attenti għall kelma t'Alla, inħalluha tibdilna moħħna, u nkunu attenti wkoll għall-ispirazzjonijiet li jagħtina f'qalbna. Għax hekk bil-mod il-mod u jibdilna. Bissa nagħmlu bil-wifqa ħalli jekk irresqu it-talbiet tagħna. Ejjew nitolbu għall-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti, għal dawk kollha involuti fil-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Marija il-Knisja tkun aktar obbedjenti għall kelma ta' Alla. Nitolbu. Hekk Ġesu kien ifittex li jxandar il-kelma ta' Alla ukoll qabel ir-relazzjonijiet familjari. Tolbuk mulej Ġesu għatina l-grazzja biex aħna wkoll infittxu lilek l-ewwel u qabel kollox. Nitolbu. Jew nitolbu wkoll għall-pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju, mod speċjali dawk għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet irresqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Nitolbu ħudi bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fi glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Bil-qima kollha noffrulek mulej dawn id-doni, bit-tifkira solenni tal-Verġni Mqazza Marija, biex waqt li nsiru nixbħuha fl-imħabba tagħha għal qadi tiegħek, jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar fil-qrib fl-opra tal-fidwa. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Ewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddisa la ta' dejjem tista' kollox,
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. U nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Verġni Mqassa Marija Omm il-Karmelu. Ilaqet il-kelma tiegħek u ħarsitha f'qalba, marbuta b'mod tal-għaġeb mal-misteru tal-fidwa, issieħbet fit-talb mal-Apostli, tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Bħala l-om spiritwali tal-bnedmin kollha, tieħu l-imħabba ta' il-kotra ta' wlida. U hija lina sinjal ta' faraġ u ta' tama żgura fi triq tal-lejn is-sema, sa ma naslu għall-glorja tas-sebħ tiegħek. Fija bħal eżempju l-aktar safju perfett nikkontemplaw il-ferħ, dak li nixtiequ nittamaw li nkunu fil-Knisja tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u bleda intennulek. Għaddis, għaddis, għaddis. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulejn tilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalġ reġrat il-ħar tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħu. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jena nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju, l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Doris u ftakar fil-bżonnijiet tal-familja Piżani. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqassa u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw
Ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda bis kelma waħda u ruħi tkun il-fejn. Il-ġisem ta' Kristu. nitolbu. U Alla Missier tagħna itqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem għażiż ta' ibnek, grazzja kbira tal-imħabba tiegħek għalina, li jenna li konsagrajna ruħna l-qadi tal-Verġni Marija, twettaqna u twassalna biex inkunu xbħuha fil-virtujiet tagħha.
bi Kristu sidna, il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.